sakemm tasal il-ferrovija Emma tagħmel xar Paula. B'telet siut please. Għandina soqgħod naf il-maġar ħa norqod. Hekk taħseb nabi hekk. Tidu la jena. Jiddeċidu li jħelsu mill-bajt li kellhom iġorru tul l-sfida tal-ġurnata ta' qabel. Thank you. Good day. Toya u Nigel imorru jixtru l-biljetti għall-ferrovija. Hello, good morning. We need 12 tickets for Colombo Fort. Colombo? Yes. At third class tickets, please. Jimxu lejn il-platform tagħhom. Tieni xi ħaġa minn tieni. Għandek żewġ bastit timbaskar. Mhux qed tiġi bitnej imbagħad. Jiddeċidu li jieħdu triq iqsar. Ojma! Kulħadd mhu ġuħ. Xi ġi ħalma? Oh, jgħal ġi xi ħadd tagħhom tina tafa' minn quddiem tagħha. Jina ma nufx ekkux li kien ixxew World War III mort. Għax naħseb hemm mort jien. Xejn! Isim isma' ġismi. Tasal il-ferrovija u jridu jsibu il-kabina tagħhom. Hawnhekk hawn naqa' spazju. Reservation no without reservation. X'għalli? Reservation no without reservation. Le, dik in-naħal, dik in-naħal. Bir-rifer, sejja. L-ewwel First Ladies. Din il-ferrovija toffri spettaklu ta' xenarju tal-isbaħ pajżaġġi ta' Sri Lanka. Għal Paula din hija t-tieni darba li telat fuq il-ferrovija u għadin l-avventura. Fejtejn il-kifna l-ewwel darba. Ħafna ja. Sħajtni qiegħda ftit din il-ewwel story. Il-ġuvni bil-qiegħda ħdejn hemmha tiġih kurzita mill-liema pajjiż ġejja. Ta' Sri Lanka. Ejtek, mela dak, li saqsini fuq it-train. Kif tieqa fil-ferrovija jiddeċidu li jinżlu kollha biex isibu vagun bil-qiegħda ħdejn xulxin. Iżda fil-vagun m'hemm spazju. Emma terġa' tpoġġi quddiem l-istess ġuvni. Jiġi ġew immobilja. Imma għax għalli l-ħonorik, x'għalli t-tek tal-basket, għalli da l-indirizz tipo. Waqtu iva jiena u għam xarajtlu le. Għattajta jibarti pajsi, bil-ħelu, lansi bil-ħelu jibju. Għaxi t-jaj t-lommu għal. U jizi ma t-għaxi għaffari t-ohra. Ma jibba t-għom la pajsi in Malta. Da, u bħer. Oh, ok. Ok, t-bajtu. Il-vjaċ twil u kulħadd jisraq raqda.
l-għawla tajt li Malta imdorrija timxi fit-tul. Għax nimxi ħafna. Imma m'għandix l-istamina u l-enerġija ta' kemm qashom. Baħata hija l-istess. Kull hemm dik in-naqa' differenza bejn wieħed u ieħor. Imma nittilgħu iktar bdejt inħossu jonqos. Jiena ma kellix nifs. Jiena għalhekk ma xtaqx li noqogħdu nieqfu ħafna ta'. Għax once li tieqaf u ktieqaf a long break. Għalhekk ġew ibda jgħidlek tieqaf x'taqaf. Ta' kemm fil personal training. Ramon li jibża bil-banana jkun żvinturat u ta' qoddimu jiddeċidi li jiekol waħda. Qed jibgħod banana. Ramon u l-banana! Tkun tal-daqqa tagħkom tkun. Wara diversi sijat jaslu f'Kolombo. Ħanet sol basket. Stenna naqra ħanibla l-pirmla l-oħra, ma mhux inżomm.